Ġunju għadda wkoll. U dan ifisser li nofs l-2015 għaddiet. Jekk tixtiequ taraw x'ġara f'dawn is-sitt xhur, tistgħu faċilment tidħlu fil-Facebook page tagħna Xahar f'Minuti u taraw xahar b'xahar l-aħbarijiet li ġraw. Iżda f'Ġunju ġraw ħafna iktar affarijiet. Baqgħet għaddejja l-kwistjoni ta' l-Università li trid tinbena f'Żon All Point. Kenna żewġ protesti dan ix-xahar, l-ewwel waħda kienet waħda partiġana organizzata mill-Partit Nazzjonalista, kien hemm roqa żgħira li iltaqgħu ġewwa Żon All Point, u mbagħad f'nofs ix-xahar kellna dimostrazzjoni, kellna protesta kbira ġewwa l-belt fejn attendew ħafna eluf ta' nies. Eluf ta' ċittadini li marru isemmaw leħinhom kontra dan il-proġett. Bażikament madwar 30 NGO inaqdu flimkien biex isemmaw leħinhom kontra din il-ħniżrija li il-gvern qed jipproponi ġewwa din l-erja li hija ODZ. Bħala Viċi Sindku ta' Witilajn ngħidilkom grazzi tal-li qed tgħinuna insalvaw il-pulmun ta' Witilajn. Grazzi! Illum m'hawnx nazzjonalisti, m'hawnx laburisti, m'hawnx alternattiva. Hawnhekk quddiem il-qorti llum hawn Maltin li ndunaw li l-ambjent huwa tagħhom. Inkomplu fuq il-ħniżrijiet f'Hayworth fejn hemm stazzjonata parti mill-armata telgħu żewġ blokki ta' siment li assikurawna li darba is-siment huwa ta' kwalità tajba. William Manjon jerġa' jissemma fl-aħbarijiet, id-diska ta' William Manjon This Time issa se nbidlula sema u sentuha isem ta' The Second Time, għax William Manjon reġa' ingħata kuntratt ieħor issa mhux biss isib il-garaxxijiet imma biex isib kunċerti għal bands lokali. Birzebbuġa wkoll kien fl-aħbarijiet dan ix-xahar peress li xi żejt min-naħa tal-Freeport illikja u ħareġ iħammeġ il-famuża Pretty Bay li kulħadd f'dawn il-ġranet tas-sajf ikun qed jgħum ġewwa Pretty Bay. Mill-awtoritajiet mill-ewwel indunaw u iż-żejt tnaddaf iżda din il-Pretty Bay ma kienx daqshekk pretty għal madwar ġimgħa fejn issa nistgħu ngħidu li kollox reġa' lura għan-normal. Fuq xena internazzjonali kellna xi attakki l-ewwel wieħed fit-Tunezija fejn bniedem ġo resort beda jispara bla doċċ u mietu wkoll xi nies u attakki simili wkoll ġewwa Franza. Dan ix-xahar mietu 3 persuni importanti, il-bniedem li ivvinta il-Playmobil, l-attur prinċipali li ħasem Oliver Twist fil-parti ta' Fagin u attur ieħor famuż Christopher Lee, dawn it-tlieta mietu f'dan ix-xahar. Aħbar internazzjonali, stroke Maltija hija l-immigrazzjoni regolari li kien hemm summit kbir ġewwa l-Unjoni Ewropea fejn iridu jaqblu kif se tinqasam dawn l-ammonti kbar li qed jidħlu ta' immigranti irregolari. Jekk Kristu qam wara 3 ijiem f'dal pajjiż persuna għaddiet boarded out wara 4 ijiem. Kenna każ Trump f'dan ix-xahar fejn kien involut ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija fejn kien hemm persuna li għaddiet boarded out fi żmien 4 ijiem. Ovvjament fuq dan il-każ nibqgħu nisimgħu aktar fix-xhur li ġejjin. Jekk dawk li ħerġin mis-sixth form jew mill-università qed jibżgħu li mhux se jsibu xogħol, f'dan ix-xahar ukoll il-Ministeru immexxi minn Chris Cardona impjega ġuvni ta' 18-il sena.
u ma ġiex impjegat bħala skrivan iżda bħala direttur ta' kumpanija ġdida. Anka fuq dan il-każ se nibqgħu nisimgħu żgur fix-xhur li ġejjin. Fakkarna il-Jum Dinji tal-Yoga, kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Il-yoga li ġalek tistrieħ minn barra kif ukoll minn ġewwa. Sports kellna ħafna u ħafna riżultati tajbin, kellna xalata ta' sports, bdejna x-xahar biċ-Champions League fejn din is-sena intrebħet mit-tim ta' Barcellona. Fil-lob tal-pajjiżi żgħar ġibna Malta bħala Malta, ġibna riżultati tajbin ħafna. Tim tal-handball ukoll ġab xi riżultati tajbin, wasal ukoll fil-kwarti tal-finali u it-tim nazzjonali Malti tal-futbol kellu xi logħob tal-kwalifikazzjoni fejn logħba minnhom il-plejer Efjong għamel gowl li aħna insejħulu tal-istampi li anka internazzjonalment ġi imqabbel mal-gows ta' Ronaldo kif ukoll ma' Messi. L-annimal ta' dan ix-xahar huwa il-ħanżir. Kien hemm aċċident fej inqaleb trakk mimli ħnieżer mhux lokali imma internazzjonali u il-pulizija kellhom jaqlaw minn dan it-trakk ħanżir ovvjament mhux kull ħanżir irnexxielu isalva. Minflok l-oġġett tax-xahar illum se nurukom l-istampa tax-xahar. L-istampa tax-xahar hija din l-istampa li tikkaratterizza dan ix-xahar għax inqalgħu ħafna affarijiet u ħafna intoppi fejn jidħol fix-xena il-Prim Ministru. Iżda kulħadd jaf li dawn jiġru kull leġiżlazzjoni imma dax-xahar kien xahar partikolari. L-aħħar messaġġ jekk inti biħsiebek tixtri xi proprjetà nissuġġerulek u taf li mi l-proprjetà nissuġġerulek li tikkuntattjana thru Facebook jew inkella tkellimna u aħna niġu biex immorru nixtru dik il-proprjetà. Aħna nixtru dik il-proprjetà ġimgħa wara inċemplulek u nbijawlek l-istess proprjetà b'xi 3 miljuni, 4 miljuni iktar mill-prezz li kont se tħallas inti. Din hija s-sistema ġdida li qed tintuża bħalissa fix-xiri u l-beħ tal-proprjetà, is-sistema jisimha Gaffa Arena li hija sistema fejn kulħadd jista' juża u qed jingħataw courses fuqha, il-courses tista' tapplika għal dan il-kors biex tħaddem din is-sistema sempliċi anka online tista' tapplika kemm tidħol fuq www.gov.mt. Aħna nirringrazzjawkom, it-temp f'Ġunju huwa bellezza qed nagħtu spinta issa isu ftaħna s-sajf 3/4 tal-popolazzjoni diġà bdiet iċċafċaf f'dan l-ilma Mediterran, il-popolazzjoni ta' Birżebbuġa ma tantx ċafċfet minħabba li kellna oil spill imma issa kollox jidher li ġej għan-normal. Nirringrazzjawkom tal-li tisseguna fuq il-Facebook page ta' Xahar f'Minuti fej intom tistgħu tagħmlu like f'din il-page u tkunu aġġornati. Infakrukom li aħna b'kull like li intom tagħmlu aħna verament norgazmaw ruħna għax dan u x'jiġifieri ma nistax nuża. Le, x'jiġifieri ma nistax nuża. Le nista' nuża, iva ċempel waħda li jien ħajjajlek. Jiena ma norgazmax ruħi bil-spekulazzjonijiet fil-mistoqsijiet tal-Honorable Sappardi u m'hemm xejn aktar xi nżid.